dejjem batejt f'kollox. Jiġifieri kull suġġett ovvjament għax ma bdewx jifhmu li jiena biex naqra kont qed imbagħti u ma kontx naf għaliex qed imbagħti, litri ġifieri kien isu ma nafx turini ktieb kien jaqbarni l-biża'. Il-preżentatur ta' TVAM Ian Busuttil Nawdi jgħid li ħajtu kollha dejjem ħassu li ma setax ikun tajjeb bħal sħabu għax littri u numri kienu jfixkluh minħabba d-disleksja u sar jaf b'din il-kundizzjoni meta kellu 14-il sena. Ian qal li waħdu kien ħoloq soluzzjoni biex ikun jista' jaqra u jikteb. Sibt mod li jiena nista' nikkopja u nista' naqra. Ġifieri eżempju kelma jiena naf li hemm litri fiha, imma jikkrejaw design għalija. F'Malta qatt m'hawnx informazzjoni eżatta ta' kemm persuni għandhom id-disleksja. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija d-Disleksja Carmen Muscat tappella biex issir riċerka li tkopri l-kundizzjonijiet kollha marbuta ma' neurodiversità. Nitkellmu forsi iżjed bħala neurodiversità issa, jiġifieri li mad-disleksja jidħlu oħrajn bħal ADHD u autism u affarijiet. Naħseb ġie il-mument li naħdmu fuq inklużjoni, jiġifieri inkludu lil kulħadd u naqbel li hemm bżonn biex inkunu nafu kif se nippreparaw. Ian qal l-TVM News li jrid jagħti kuraġġ minn tfal sa kbar għax illum kemm bit-teknoloġija u l-għajnuna tasal għas-suċċess. Don't give up, ħajkollok momenti ħatirnervja tajt imma li xien tinkweta ħajkollok ħafna kwalitajiet aħjar mill-qari u l-kidba.